Mela, ġeneralment jiena nħobb nikteb il-ħsibijiet tiegħi fuq djarju. Mhux dejjem nikteb, mhux skont l-aptit, għax l-aptit hemmhekk ikun imma skont lejja, skont iċ-ċirkostanzi, skont iċ-ċans il-ħajja ma tippermettilekx tagħmel dak li verament tħobb tagħmel. Jew ma tippermettilekx tgħix fi sħiħ lilek innifsek, tkun inti mhux ma tkunx inti nnifsek għax dejjem nistgħu nkunu aħna nfusna, imma mhux dejjem tippermettilek il-ħajja tagħmel dak li tassew inti hija parti minnek, parti min-natura tiegħek. Illum wara ġurnata ta' ħsibijiet, meditazzjonijiet u esperjenzi, mhux ġurnata għadha ma ġietx ġurnata imma nistgħu ngħidu għodwa ħanejtek. Bħalissa ma nistax nikteb f'qiegħed. Allura ddeċidejt li nagħmel dal-video. Tkellimt ħafna llum dwar imħabba ma' persuni partikolari. U tkellimt u ħanerġa' almenu ngħid dak li tkellimt dwaru hawnhekk f'dan il-video ħalli jibqa' u forsi naħsbu daqsxejn anke fuqu, anke wara dak li ġara il-bieraħ. Kien hemm qtil ieħor ta' marra ta' omm f'emmiċidju. Għalhekk barra dan jiġifieri kelli esperjenzi personali wkoll jiena ta' issa. Mela, li rrid ngħid huwa li l-imħabba mhijiex possessjoni. Li rrid ngħid huwa li l-imħabba mhijiex possessjoni. Jiġifieri min iħobb mhux jgħid inti tiegħi u jġelek tagħmel dak li jridu jew li trid biss. Imma l-imħabba hija libertà. Libertà appuntu kif bdejt dan il-video, libertà li tkun dak li inti, li tkun inti nnifsek. Irrispettivament, mhux mod egoistiku qed ngħid issa. Anzi bil-kontra. Meta jkun hemm xi ħadd iġelna nippruvaw ninbidlu mqar xiber, l-egoist ma tkunx int, ma jkun ieħor. Min ħobbok ma jridekx tinbidel għalih. Naħħuha minn raskom dik. L-imħabba taċċettak hekk kif int. Mingħajr eċċezzjoni. Kulħadd għandu d-difetti tiegħu, mela inti ħadħobb kulħadd. Għalkemm hemm min jaħseb li m'għandux difetti, ma kulħadd għandu d-difetti. Allura, mela, imma kulħadd għandu d-difetti. Toġobna jew ma toġobniex l-idea, nammettu jew ma nammettux ma nfusna. Mela allura inti ħadħobb lill-persuna l-oħra bid-difetti kollha tagħha. Mingħajr l-ebda eċċezzjoni. Mhux inħobbok imma le, inħobbok u daqshekk. Punt. Daqshekk. M'hemmx imma fl-imħabba. Mela, dik hija l-ewwel ħaġa li l-imħabba mhijiex possessjoni. U ma rridx indum. Mela dik, niftakru dik li l-imħabba mhijiex possessjoni. Mhux inti tiegħi jisek xi ħaġa, jisek xi arloġġ, xi mobile jew xi ħaġa oħra inanimata mhux ħajja, li qatt ma kienet ħajja. Le. Imħabba hija ġejja mir-ruħ.
imma baġem ir-ruħ. Ir-ruħ tiegħi tingħaqad mar-ruħ tiegħek. Jekk m'hemmx dik il-rieda li nagħti fl-imħabba, allura mhijiex imħabba, huwa narċiżiżmu. Huwa egoiżmu. Nieqaf għallum, u mbagħad inkompli minn fejn tlaqt. Rikapitolazzjoni, reżumé, jew dak li għad fi ftit kliem, issa fi kliem qasir, fi kliem ħafif u fi ftit kliem. Meta inti possessiv jew possessiva, qed tħobb biss lilek innifsek u mhux il-parti l-oħra. L-imħabba mhix possessjoni. L-imħabba mhix possessjoni u min iħobb iħallik liberu. Anka li titlaq iva.